fil gana ta' esperienza dinja differenti fej ta' prezza dak li għanna biex għabixtejn u tati aktar. Dan huwa dak li għalet Megan May Karwana ma' netni u si li flimkien ma' grupp ta' Maltin oħra fi xur li għaddew zaru il gana f ta' volontarjat għal fl flimkien ma' l gana Mission Foundation u Hope Exchange. Esperienza li permetz taħħa mux besi tal l lajnuna, izda minna ħadu ħafna l-ura. Tiġi Malta, U tibqa tiftakar kull jum, tmur lura il-gana u tiftakar fuq dak kollu tal-limt, għal-kem titmur tmur bliskop li ħatati ħafna u ħatajnum ħafna, naħseb li jum majtuk ħafna ħafna iktar, ħafna lezzjonijiet fil-ħajja. Rajna ħafna ovvjament batijiet li Malta għatma rajna, imma xaħġa li impressjena ruħna kienet l-isptar li bnew bil-fondi ta' Malt, Maltin, ġifiri, bil-flus tal-Maltin, sptar u skola li jtjienu ħafna ħafna l-komunità tal-Gana. L-isptar Malti li jinsab f'ku mażi ħalli ħafna ġit fil-komunità tal-Madwar fejn jgħati servi biex jgħati kura ferma ħjar Megan spiegħat inna kif bil-ftit affarijiet il-Maltin taw, irna xilom jassistu l-bosta fejn fos loħrajn, kina muħut il-qalulom l-milet din is sena fil-komunita taħħom ġi aktar kmini mis-soltu, propju grazzi għal din lajnuna. Aħna ħadna li kelma għana uħwejjeċ u dat-tib affarijiet u morna fil-komunitajiet fil-autriċi zjedulom u tajna familji li forsi kellom bżon Em jom la fariet minn Malta u ovvjament da u ġifiri kunu sema ġifiri Christmas kajme li għal jom. Saqsina l-Magin li ma kienet l-aktar esperienza f'dawn il-jem li jaxu fil-Gana li laqtita fil-laħam il-ħaj bizza tist armana kif episodju partikolari ġiela t-realizza li mil-ftit mill li kollum dawn il-nis xorta wahda jifitxu li jatu l-ħattijhor. Niftakar darba minnu morna f

Ovvijament tos għal-bekħir ġali għaut tħossit t kollox li għandek. Il-grupp ta' Maltin en kif seta' f'dawk il-jiem li għatta fil-Gana fejn qalmu u labu kol mat-tfal tal-komunità ġdarni xilom u kol jalmu xiklim bil-Malti inklus kanzunetta popolari l maltin James R. Net News.